Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija reġa' rrifjuta li jmur għand maġistrat u jitlob inkjesta maġisterjali dwar l-allegazzjonijiet serji li ilu jiffaċċja sa mit-tellija għal ħatra ta' kap nazzjonalista. Kienet il-blogger Daphne Caruana Galizia li ftit tal-ġimgħat qabel inqatlet allegat li Adrian Delija daħħal aktar minn €1,000,000 f'kont bankarju f'Jersey ġejn minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Dan permezz ta' kont bankarju li kellu f'ismu u li fih suppost kienet jidħlu flus minn kiriet ta' proprjetajiet f'Londra. U allegat li f'dan il-kont kienu qegħdin jidħlu 20,000 sterlina kull xahar. Minn dakinhar Delija dejjem irrifjuta li jitlob inkjesta dwaru. Fuq l-adba tal-qorti staqsejna lill-kap nazzjonalista Adrian Delija jekk hux se jitlob inkjesta maġisterjali sabiex inaddaf ismu minn dawn l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Iżda mill-ewwel iddefenda lilu nnifsu u qal li dwaru b'hemm l-ebda allegazzjoni. Dr. Delija, inti titkellem ħafna dwar ir-reputazzjoni tal-pajjiż, imma inti lanqas biss kont kapaċi tiddefendi u tuħu ħsieb ir-reputazzjoni tiegħek. Għaliex ma tmurx għal inkjesta maġisterjali sabiex naddaf ismek minn allegazzjonijiet serji li hemm dwarek? M'hemm ebda allegazzjoni serja dwari. Iva hemm allegazzjoni serja dwarek li inti daħħalt flus f'kont bankarju f'Jersey ġejn mill-prostituzzjoni. Din l-allegazzjoni ħarġet in 2017 meta inti mort għal-leadership ħarġet għall-blogger Daphne Caruana Galizia. Inti min jeddek sejjer għall-inkjesta maġisterjali? Jiena assolutament minn sejr imkien. Il-kap nazzjonalista li huwa wkoll il-kellim tal-governanza tajba li iktar minn darba rrepeta li mhux se jitlob investigazzjoni dwaru. Inti min jeddek imma l-Prim Ministru għamel dwaru, inti min jeddek sejjer għall-inkjesta maġisterjali. L-istess mistoqsija diversi drabi, ħanajdilek diversi drabi. Le, min issejjer, le. L-allegazzjoni li Adrian Delija daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej minn prostituzzjoni kienet waħda mir-raġunijiet li qasmet il-Partit Nazzjonalista. Tant li fit-tellija għall-kap nazzjonalista, l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil kien qal li Delija kellu jirtira mit-tellija għall-kap minħabba dawk li sejjaħ akkużi serji u gravi. Bil-Kumitat tal-Etika tal-Partit Nazzjonalista kienu kol talab lil Delija jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu mit-tellija għall-kap. Minkejja dan Delija baqgħet ma talab investigazzjoni dwar dawn l-allegazzjonijiet serji. Bil-fazzjoni ta' Simon Busuttil ma ħaffruwix lil Delija li ħafna minnhom jemmnu li mhuwiex denju li jkun kap tal-Partit Nazzjonalista minħabba dawn l-allegazzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.